Fost il-ħaddiema tal-istamperija u n-nies li jagħtu ħinhom fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista jeżisti għadab kbira l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech wara d-diskors tiegħu fil-Kunsill Ġenerali. L-għada tad-diskors tiegħu fil-Kunsill Ġenerali mkejjem mid-dar ċentrali tkellmu ma' One News u qalu li spikkat rabja kbira l Bernard Grech li f'indirizz li jagħmel il-kunsilliera tefa' t-torta t-telfa fuq kulħadd minn barra fuq nnifsu. Kull xahar li jgħaddi qegħdin nitilfu għexieren ta' eluf ta' euro, mhux illum, għal dan l-aħħar żmien, fil-kumpanija tal-midja tagħna. L-istess sorsi tal-Pjeta qalu li l-ħaddiema fid-dar ċentrali kienu urtati għal fatt li Bernard Grech qal li l-problemi jmorru lil mit-tmexxija u individwalizza l-midja tal-Partit Nazzjonalista u l-pagi tal-ħaddiema li jaħdmu magħha bħala problema kbira l-finanzi tal-partit li jmexxi. Fuq kollox il-ħaddiema fl-istamperija fosthom dawk li jaħdmu mal-midja tal-partit innutaw kif Bernard Grech ma ddejjaq xejn isib l-eluf għall-ex Chief of Staff ta' George Pulicino, Ray Bezzina, u wis inqas ma ddejjaq jimpjega lil Chris Pereġin paga rapportata li tisboq is-60,000 euro. Bernard Grech jasrek bħallu 100 u jarmik lil Bezzina u lil Pereġin ma safx problema biex jagħtihom l-eluf biex imbagħad dawn dabru rashom eżatt wara l-elezzjoni saħaq sors li dejjem ħadem għall-partit. L-istess sors għallinna li mhux tabxejn li wara l-elezzjoni ċerti kandidati ħassewhom mortati u bdew jirriżenjaw u jitilqu mill-partit ta' Bernard Grech. Fil-fatt Ivan Bartolo li ħareġ mal-Partit Nazzjonalista fuq ir-raba' distrett saħaq li m'għadux jara fil-partit li għamel snin twal jimmilita fih filwaqt li Doris Borg kandidata nazzjonalista fuq it-tieni distrett ilmentat li sfat diskriminata u li d-dinjità tagħha ġiet ikkalpestata. L-istess sorsi fl-istamperija qalulna li fost il-ħaddiema teżisti apatija kbira u dwejjaq jispikka tant li xi ħaddiema anke lilhom is-snin ħinhom fid-dar ċentrali qed jaħsbuha li jitilqu. Is-sorsi tagħna mid-dar ċentrali qalulna wkoll li l-għada tad-diskors li għamel Bernard Grech fil-Kunsill Ġenerali, il-kap ma felaħx ħares fitx il-ħaddiema li anke esprimew rabja kbira e kif lemħuh idur fil-kurituri. Dawn saħqu l-diskors ta' Bernard Grech li jpinġi lill-ħaddiema fil-midja tal-partit bħala mażramon il-Partit Nazzjonalista weġġhom immens għax il-kap użhom għall-kampanja elettorali u issa jrid jitfa' fuqhom kull ħtija għall problemi finanzjarji li għandu il-Partit Nazzjonalista.